Il-ħobż tal-Malti sajfija. Close-up tagħha ikun jista' jara kif inhi layer upon layer tajjeb, il-qalba neħħejta kollha, grillja dak il-ħaxix kollu, għamil dawk l-ingredjenti waħda fuq l-oħra, tara l-kuluri kemm jossa dak inti tibqa' tqatta bħal mandeda slice hawnhekk. Qed tara hekk. Inti hemmhekk minn flok konserva għamilt paste. Għamil dak it-tapene taż-żebbuġ. Għamilt biż-żebbuġ. Jekk għandek żebbuġ tiegħu, żejt taż-żebbuġ tajtu kemm żgħira, inċova u daqsxejn bżar jew chili pepper tajtu. Għamilt kollox minn ġal blender. U ġi paste. Mbagħad ovvjament tagħmel diversi saffi, saffi tal-brunġil, saffi tal-ħaba, saffi tal-ġbejniet, saffi tal-qarabali, salzett tal-Malti, dejjem tibni fuq waħda fuq l-oħra, għamilt il-parma ħemma laqt kollox u tfajta fil-forn. Proset.